Għal xi raġuni li s'issa għadha mhix magħrufa l-Gvern Laburista ma jridx jippubblika r-rapport dwar x'għandu jkun id-dħul bażiku tal-familji biex tiġi miġġielda l-kriżi tal-għolli tal-ħajja bil-Ministru Karmenu Abela jgħid li dan ir-rapport huwa linja gwida interna u għalhekk ma jistax ikun ippubblikat. Din l-informazzjoni ġiet żvelata mill-Gazzetta de Malta Independent wara intervista li saret ma' Karmenu Abela u titfa' dawl fuq riċerka li kienet saret f'Awwissu tas-sena li għaddiet mill-professur Joe Valzone, riċerka li tat ħarsa lejn x'għandu jkun id-dħul bażiku tal-familji Maltina u Mawċine. Fil-Partit Nazzjonalista li l-Gvern b'rispett lejn dawk l-eluf ta' ħaddiema u familji li ilhom snin iħossu d-daqqa tal-għolli tal-ħajja għandu minnu fih jippubblika dan ir-rapport u jneħħi s-segretezza. Rapport dwar id-dħul bażiku janalizza anki s-sigurtà soċjali u kif dawn is-servizzi affettwaw lil pajjiż u lil dawk l-aktar li jagħmlu użu minnhom. Fil-kummenti tiegħu l-Independent, Karmenu Abela qal li l-Gvern ma jridx jippubblika dan ir-rapport u mill-ġdid tenna li se tintuża biss għal skopijiet interni tal-Gvern u fil-waqt il-istqar il-Gvern għen biex jitjiebu s-salari imkien ma ta' soluzzjonijiet dwar l-għolli tal-ħajja, iż-żieda fil-prezzijiet u l-paga minima. Il-Ministru Abela fil-kummenti tiegħu imkien ma' referenza għal bżonn li jkollna salari aktar kompetittivi. Il-verità hi li meta mqabbla mal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea Malta rat waħda mill-anqas żidiet fil-pagi fl-aħħar snin. Is-sitwazzjoni tal-għolli tal-ħajja u dħul bażiku li familja taqla kienu l-punt ta' diskussjoni għal ħafna korpi kostitwiti u NGOs li wrew it-tħassib tagħhom dwar kif din il-problema fl-aħħar snin baqgħet mhix indirizzata.